Il-Partit Nazzjonalista għandu uffiċjal qoli li ħatar il-kap Alex Borg bħala l-persuna involuta fil-konċessjoni ta' żvilupp tal-lukanda Forti Xambrej f'Għawdex. L-Inġinier Simon Mizzi li Alex Borg ħattru bħala l-kap tad-delivery office tiegħu biex jara li wettaq il-wedi li jagħmel u l-persuna li kiteb fid-deskrizzjoni tal-proġett dokument importanti li tressaq biex isir l-iżvilupp propost f'Xambrej. Dwar din il-konċessjoni, Borg li wkoll ivvota favorija kien instabħat li kiser l-etika mal-Kummissarju għall-Istandards fiħa pubblika wara li ta' kummenti mhux veritira fuq min kellu jieħu ħsieb ir-restawr tal-Forti u li floka kellha titla' lukanda. Borg naqas li jagħmel apoloġija mitluba mill-Kummissarju għall-Istandards fuq il-ment li kien tressaq minn Jesmond Bonello. Bonello kien innota kif Alex Borg gideb meta iġġustifika barax ta' kritika li vvota favur il-konċessjoni għax issa ir-restawr li kellu jagħmel il-Gvern se jagħmlu il-privat għax naqas il-Gvern. Fil-verità, il-fatt li din ir-responsabilità tar-restawr għaddit mill-Gvern għalant il-privat ġiet għax il-kundizzjonijiet tal-konċessjoni li nataw qabel inbidlu u mhux għax naqas il-Gvern. Il-fatt li Alex Borg m'għamilx apoloġija issa ħajkollu jitlaq quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fiħa pubblika. Issa qed isir magħruf ukoll li Simon Mizzi qrib ħafna ta' Alex Borg u birwol qoli fil-Partit Nazzjonalista kien il-persuna li kiteb il-project description tal-proġett f'Xambrej. Persuna oħra involuta fis-settur tal-kostruzzjoni bħal Sabin Aġus Kabordin li l-kap Alex Borg għażilha bħala il-kap eżekuttiv nazzjonalista. Fl-aħħar sigħat sar magħruf ukoll li Simon Mizzi kien fdat biex jaħdem is-surveys tal-Multu Dej, ħadem ukoll fl-istħarriġ li wassal għar-riżenja ta' Bernard Grech. Dak l-istħarriġ kien ta' tistak ta' 40,000 lill-Partit Laburista meta Adrian Delija għalli fl-istess żmien kien ra surveys oħrajn b'distak ferm inqas ta' 24,000 vot. Fuq dan Delija għalli kieku kien jaf li Bernard Grech kien se jirreżenja kien iwaffqu. Il-Multu Dej għamlet ukoll surveys li fihom f'Għawdex ingħat lill-Partit Nazzjonalista u minn fuq u anke tefa' lil Alex Borg fil-vantaġġ fuq Adrian Delija fit-telli għall-Kap Nazzjonalista. Sattant ukoll ħareġ fl-aħħar jiem li Simon Mizzi ukoll is-Site Technical Officer tal-binja li ġarfet nhar is-Sibt li għadda fir-Rabat Għawdex.